jiena twilit fil-1949, ġifieri għandi issa 74 years. Mario Morales minn mindu kien tifel dejjem niftakarni li nħobb inbieħ, dejjem inbieħ. Il-mama u l-papa tiegħi kellhom l-istess ħanut li kelli wara jiena li kien il-pjazza waħdu hemm, pjazza Raħal Ġdid, però dejjem inbieħ. Dak iż-żmien niftakar anki żibbeġ u boċċi tat-tifel li imma dejjem inħobb inbieħ, dejjem inħobb inbieħ. Sintendi għadda żmien, jibda għaddej żmien, għalaw xi problemi familjari u l-ħanut spiċċa fidejja. Mhux iwrittu, xrajtu jiena, ġifieri ħadd ċans kbir f'ħajti għax meta ftaħt il-ħanut ta' Raħal Ġdid 20 sena kelli, it was not a joke, ġifieri 50 years ago. A little bit more than 50 years ago. Ma kienx ċajta, imma thanks God rnexxieli li il-business ħarruħ u għajna dejjem. Dejjem imbieħ u bet kollox. Mario Morales iselmilkom, jiena fissem Bargains Teleshopping nixtieqilkom sena mimlija b'dak kollu li tixtieqalkom u li tinfakkarkom ukoll li dan huwa teleshopping għalhekk għandkom dejjem l-15 ġurnata cooling off period fuq dak kollu li inkom tixtru minn fuq Bargains Teleshopping. Ma rridux ninsew li teleshopping beda l-Amerika. Teleshopping kien ħareġ kien ġi sploda l-Amerika, un bat beda ġej l-Europa, l-Ingliżi, Taljani ħafna teleshopping, anki kien hemm pereżempju teleshopping mhux tas-soltu ġili kienu da xi aggressivi n-nies, niftakar kien hemm partikolari biex jibbieħ irid jolli li jarmi l-affarijiet, dawk li kienu jdejquni ħafna, no, għax l-affarijiet mhumiex to throw away, l-affarijiet huma sbieħ, l-affarijiet inti la titbieħhom. Ma tistax taħdem aggressivament. Però bet ħafna minn kollox nistgħu ngħidu mal-Bargains Teleshopping illi issa spiċċajna se jgħalqu l-Bargains Teleshopping 21 sena, it was not a joke, ġifieri. Mhix ċajta, ma naħseb li kullinkwa ħaġa li kien hawn bdejna bil-platti, dinner sets, cutlery sets, u mbagħad daħlu fuq affarijiet tal-baħar u ħafna affarijiet oħra. Sabiħa ħafna, in-numru tagħha huwa numru wieħed. Dawn huma fiber optic. Ġifieri tista' tħallihom mixewla għax tinkwita xejn għaliex il-fiber optic fil-konsum tal-elettriku huwa baxx ħafna. L-iktar li kien suċċess dejjem kien il-Christmas. Għax għandna dik it-tradition li nibda l-Christmas l-għada ta' Santa Marija. Fil-fatt fis-sajf konna naraw dal-famużi filmati tiegħek mal-Christmas tree. Dejjem hekk kienet, dejjem l-għada ta' Santa Marija. Ġifieri kienet xi ħaġa li għall-ewwel in-nies ma naħsibx li drawwa, però bdew jistennew għan-nies. Mela allura l-għada ta' Santa Marija ħanaraw il-Morales fuq it-television bih il-Christmas trees. Kienet xi ħaġa li titbissem. Ma però ħadmet ħafna. Tieħu s-set kif inhu il-boy u l-girl jiġi għandkom id-dar għal 50 euro biss. Baqanna settiħor xnurikom Santa Claus u Snowman bitta bella fidejhom tixel Merry Christmas. Jiena naħseb li hemm trikk wieħed. Irridu n-nies naħseb importanti li jemnuk li you are relaxed, ġifieri inti taf eżatt se tbieħ. Jien se ngħidlek isma' dal-oġġett huwa tajjeb, dil-Christmas tree hija sabiħa. Dil-Christmas tree pressaħ huwa bargain, huwa tajjeb. Issa mbagħad jiddeċiedu n-nies, però in-nies ġifieri dejjem kelli dik xi ħaġa forsi differenti li jiena dejjem kont inkun kalm ħafna, relaxed, I am relaxed. Ġifieri mhux ħa nipprova ninforza biex inbieħ, le, dejjem relaxed, dik Christmas tree press tajjeb, daw Father Christmases, whatever, tal-miliet dawk il-boċċi, dak affarijiet tinsil u dawl ta' barra u ta' ġewwa, dejjem kienet l-istess. Da tolli ħmilaw u jingħalaq. Taraħ biex inti tkun tista' terfgħu dik il-kaxxa li Bargains Teleshopping tal-kartun ħejbatilkom magħhom. I see trees of green, red roses too. I see them blue, oh, for me and you. And I think to myself, oh, what a wonderful world. Il-kant ilu ħafna. Il-kant
Meta kelli 16 years, konna minna group, niftakar, kien jismu Reflections group, u bdejna nkantaw grupp ta' 4, wieħed minnhom anki kien iżgħar minni ħafna u hija, mela jiena 18 kelli, jiena 18, hija 16, kelli bass, daqs hija xi 16, u kellna ġuvnot li kellu 14 sena, pero he was very, very good, nice voice. U bdejna ndoqqu il-Bellis raħal ġdid, l-Officers Mess ħalluqa dak iż-żmien tal-Ingliżi, dak il-ħafna l-emmulaw, il-Vernon, niftakar il-Belt. Dak għambal, però ma spiċċajna wkoll senajt il-prima biex riklamu xejn kella le mhix tajjeb, però konna daqqejna l-ftit xhur mhux ħażin ġo post li llum m'għadux jeżistu Churchill Club. Churchill Club domna hemmhekk xi 6 months, bat għamilt bib ħafna Alla jaffirlu ma' ħabib kbir li kelli Valerio Val Valente, kantajt miegħu wkoll u dak iż-żmien ta' ħafna kienaw ħafna kantanti tajbin, anki kienaw differenti, ma nistax ngħidlek eżatt, qegħdin ngħidu a long time ago li nbidlet is-sistema kollha. Ma kienx hawn laqqas dan is-sofistikazzjoni ta' sound kollox live. Qabel ma kienx ikun hawn mużika rreġistrata, kollox live. Bit-trumpets, dak iż-żmien ta' jazz, jiena nħobb ħafna Frank Sinatra, Dean Martin, dak it-tip ta' songs jiena, dak tiegħek. Hawnhekk qed inkantaw wkoll. Tajjeb. Dak post qed inkanta wkoll. Kont se sigri bqajt kanta ma' żmien. Bqajt inkanta, nħobb il-kant, yes. Oh, what a wonderful world. Oh, yeah. Qatt ma kien hemm xi ħaġa li xtaqt nagħmilha u ma għamiltix, le, no. Infatti kifetlek dort ħafna pajjiżi, ġifieri mort ħafna drabi ċ-Ċina, l-Indja, mbagħad kelli t-tifel mort narahom, mort kullimkien in-Nepal, Indonezja, Thailand kemm il-darba, ma niftakarx iżjed ħajjejt, l-Amerika wkoll ħafna drabi. Jiena ma għamilx teleshopping biss, jiena għamilt ħafna programmi. Mhux se noqgħod ngħid għax inkella nsemmi ħafna affarijiet li mhumiex posthom illum. Però għamilt ħafna programmi anke ta' 2.5 hours waħdi ġifieri. U daqqa nbieħ u daqqa bin-nies jirrispondu. Kienu programmi mhux tas-soltu, programmi mhux tas-soltu. Dan għal-closing down sale qed jagħmel Bargains Teleshopping ħajkun uniku għax Bargains Teleshopping ħajjala il-bibin tiegħu daqshekk. Minn ħarġet li jinsani għaf minn Bargains Teleshopping għalu li kien hemm hundreds of daqqa waħda hekk in a couple of hours li batu messaġġi fuq il-Facebook. Xi ħaġa li sabiħa, ġifieri kien hemm min maqdar ukoll, ma jimpurtax. Kulħadd għandu l-idea tiegħu għandu il-ħin kollu fid-dinja biss jista' jgħidhom l-affarijiet. Ma kultant ikun hemm ukoll li jdejqu lili alla volja ma jkunux fuqi li għad dokumenti li ma jkunu bla bażi ta' xejn biex jagħmlu s-sar, dawk idejquni ħafna lili. Dik il-xaħġa li nkunu rritu naqra raħa ġdid, għanna raħbib antiki tiegħi mhux xi darbtej fil-ġimgħa, jew 3 darbiet fil-ġimgħa ġieli, u bataw daw ħafna residenti ta' dal-post sabiħ li huma veru all right, very nice people, hemm nies partikolari li huma istaġew ishom kważi biċċa mill-familja tiegħi, nintaqgħu kuljum, nilagħbu l-boċċi, li l-unika ħaġa li m'għandix u titħaqek sa ngħidilek, jien ma nomx, ġifieri kulħadd jew barra jien kważi hawn, jien ma nomx. Raħa ġdid bqajt inħobbu ħafna iva, għax raħa ġdid fil-bidunet li naf raħa ġdid kien għadu daqsxejn dikka żgħira mhux dak kif se naqbad ngħidlek, raħa ġdid biex
żviluppa dam naqra, pereżempju llum raħa ġdid. Naħseb li jmorru nisi u minn ma jafx għalija, il-Knisja ta' raħa ġdid pereżempju, li f'daqqa waħda di għamlet evolviment enormi tal-ġit sabiħa. Tara ħafna affarijiet, il-pjazza ta' raħa ġdid, żwieħed, kollu, raħa ġdid issa is another story, madux kif kien, niftakru sew raħa ġdid, jeni missa nbidel kollu, per eżempju Malta kollha nbidlet ta' ġifieri, mhux raħa ġdid biss. Fejn hemm it-tajjeb ħafna u fejn hemm xi ħadd li jgħid imaqdar, dan di sistema hija fil-Maltin aħna nħobbu maqdru ħafna. U li tweġġani ħafna dik, maqdar xejn. Kienet ħajja sabiħa l-uniku ħaġa li ġżommok fl-abdaw l-affarijiet hija jekk Alla ħares qatt imrat. Però thanks God, bqajt all right, ħadd ħsib li l-nifsi kemm stajt u bqajt għaddej, thanks God, u issa qiegħed irtirat ġo dar sabiħa ħafna, mhux ġo dar, ġo kompless sabiħ ħafna. Ili għaw 7 snin u naħseb li I am really, really well, very, very happy. Biex tibda xi ħaġa sewwa l-ewwel ħaġa li jrid ikollok hija li inti taf se tagħmel. Inti tkun ċer li se tagħmel, ma toqgħodx tisma' min-nies, ma toqgħodx tidħol f'ċertu problemi. Importanti li jkollok dik xi ħaġa qawwija fik li inti tgħid jien dir rid nagħmilha. Yes, dik irid però jien ma rid nagħmel xejn iżjed, jien ma naf nagħmel xejn iżjed, jiġri jien għandi problema wkoll anke biex nibda l-bozza. Għax jien ma rridx nitgħallem dawk l-affarijiet, jekk taqaf il-washing machine waqqfet, ma nafx nirranġa xejn. Però għamilt li naf nagħmel. Hemm kelma daqsxejn kera bil-Malta ma nħobbx niżattat. No. Li naf nagħmlu, li ma nafx nagħmlu, I'm very sorry. Inġib xi ħadd tal-affarijiet tiegħu u jagħmilu li hu. Ningrazzja lilkom ukoll li dejjem żammejtuna għaddejjin, ħajjin. Inkom il-klijenti ta' Bargains Teleshopping għal 21 sena sħaħ. My time is up now.